Kif aħna l-ewwel nett, u ħafna minna jaħsbu jew jimmaġinaw illi biex nagħmlu bidla rridu neħilbu d-dinja taħt fuq. Però kif forsi taf inti diġà anke mill-esperjenza tal-ħajja, kultant bidliet żgħar imma li nagħmluhom regolari iħallu differenzi kbar mhux biss fil-qasir żmien imma speċjalment fit-tul ta' żmien. U ta' kultant qisu jasal dak l-spring cleaning jew jista' jkun staġun ġdid jew jista' jkun pereżempju żmien li ħriġna minn xi fażi ħażina bħalma ngħidu aħna ħriġna minn xi pandemija fejn hemmhekk tajt issa ċ-ċans qisu nagħmel affarijiet ġodda u x'nista' nagħmel. U illum xtaqt naqsam magħkom jiena x'kont għamilt biex ngħin ruħi speċjalment fejn jidħol l-istress. L-istress kien bħal ħafna minnkom naħseb wieħed minn l-aktar fattur illi xtaqt li nimmaneġġja aħjar f'ħajti u għamil dawn it-tliet affarijiet partikolari illi bihom l-istress qiegħed nimmaġina ħafna ħjar milli kont nimmaġina qabel. Għandi fejn nibqa' ntejjeb ta' però sibt li daw it-tlieta għenuni ħafna. U nittama li daw it-tliet eżempji jew inti letteralment ikkupjhom u tagħmilhom ukoll u tara kif tmur, jew inkella sib xi ħaġa illi inti hija simili jew differenti, però li hija wkoll tgħinek ħadd immaneġġja l-istress. Fil-każ tiegħi kienu dawn it-tlieta partikolari. Number one, biddilt il-ħin fiex nagħmel l-exercise. U tajt li x'differenza ħadd tagħmel jekk jien nitrenja fil-ħodu jew fil-għaxija. Jiena personali bdejt insib li tajjeb li flok ma nqum naħdem jew flok ma nqum irraxjat gas down li prova nlaħħaq mal-ħajja, bdejt inqum iktar kmieni. Waqt li pereżempju qabel kont imdor inqum ngħidu aħna fis-7, bdejt inqum fil-5 fejn hemmhekk inlesti bil-kwiet, nilbes, noħroġ dawra l-kelb u nibqa' sejjen għall-exercise. Mela dawn l-affarijiet fil-ħodu, pereżempju noħroġ il-kelb illi tilab miegħu illi jifraħ bik diġà bdilek il-ġurnata bit-tajjeb, illi mbagħad soqt f'dik l-arja sabiħa mingħajr traffic u mort għall-exercise. Hemmhekk waqt l-exercise imbagħad hemm l-arja ta' barra għax anke di oħra li xtaqt insemmilkom point number 2 ħajkun fil-fatt illi jekk jista' jkun tagħmel xi attività l-arja ta' barra fejn hemm arja daqsxejn iktar nadifa mis-soltu. Allura jiena li għamilt għal point number 1 kien illi l-exercise tiegħi imqar darbtejn li ta' fil-ġimgħa nibda nagħmlu għall-arja ta' barra jekk jista' jkun fil-ħodu qabel ma jkun hemm dak l-exhaust, eċetera, eċetera, u qabel jibda it-traffic. Mela, apparti minn hekk li jiena bdejt fil-ħodu nirsisti, ġismi ħajjuħu l-messaġġ li issa ħanirsisti ħanaħdem. U mbagħad wara mhux li mhu ħanagħmel xejn ta' imma fiżikament peress li anke xogħli ma tantx involvi xi ħafna attivitajiet fiżiċi. Wara ġismi ħaddih ċans jirkupra. Ħaddih ċans illi il-moħħ illi b'dak l-exercise xeltu jiena ġibtu aktar effiċjenti tajtu aktar enerġija, anke grazzi għan-nifsijiet li bdejt nieħu waqt l-exercise, dak il-moħħ jaħdem aħjar. Fil-fatt ħafna anke mill-membri tagħna ta' New Better Life jgħidulna wara workout jien pereżempju mur ix-xogħol ħajper, kulħadd ta' durieqed u jiena kolli enerġija isni molla, vera happy. Tajjeb, dak huwa effett qawwi anke fuq il-moħħ li ħajjinek anke fuq ix-xogħol. Issa, it-tielet pilastru illi jiena kont inkludejt kien illi jiena waqt il-break tiegħi, waqt li qabel kont pereżempju nieqaf niekol u nibqa' fl-ambjent tax-xogħol, illum sirt imqar nidħol fil-karozza u pereżempju niekol fil-karozza jew tant l-aħjar nidħol fil-karozza u nsuq x'imkien fejn hemm in-natura. Idealment fejn nista' nisma' naqra siġar, fejn naqra arja pura, ħalli litteralment tajt mill-ambjent tax-xogħol. Xogħol tal-break baqa' jqogħdu l-istess ħin. Jekk qabel kont nieħu nofs siegħa break, xorta bqajt nofs siegħa jew siegħa break. Imma għax biddilt l-ambjent, wara kont niġi lura x-xogħol iktar ikkargat u iktar enerġetiku minn qabel il-break. Flok ma ngħid, uff, għadda l-break qisu, ħankompli fejn ħallejt. Le, imma kont inkun aktar pożittiv. Mela, in-nutshell ħanajdlek it-tliet punti li jiena sibt li jgħinuni ħafna għall-istress. Illi nagħmel l-exercise idealment fil-ħodu, illi mqadar tgħid li ta' fil-ġimgħa dal-exercise nagħmlu għall-arja ta' barra u illi naqta' illi nibdel l-ambjent. Issa jista' jkun li pereżempju inti qed taħdem mid-dar, imma xorta ħantik il-parir li tajt isma' jiena dħalt fil-karozza u mort x'imkien għal nofs siegħa li taqta' naqra ħajjejnek ħafna wkoll. Ħanerġa' nfakrek kif bdejt il-bidliet il-kbar jiġu grazzi għal bidliet żgħar li jsiru bit-tul ta' żmien. Tajjeb, hemm dak li jgħidulu the emotional hangover. Kultant aħna nagħmlu fil-ħodu. Jew inkella matul il-ġurnata ngħidu, imma kif qed inħossni hekk jien? X'ġara llum li affettwani, kultant taf għalfejn. Alright, jistgħu jkunu hormones, jistgħu jkunu affarijiet oħrajn, jista' tkun ejja.
Però normalment isibu illi tkun emozzjonijiet akkumulati ta' dawn l-aħħar jumejn tlieta. Għalhekk jgħidula emotional hangover, emozzjonijiet li għaddej minnhom illi mbagħad qisu ta' għalejja kollha kif ngħidu. Għaldaqstant, jekk nagħmlu bil-kontra, illi bin-naqra l-emozzjonijiet ikunu dejjem aħjar, ara fit-tul ta' żmien kemm ħossuna aħjar minn qabel. Jiena Matteus Grasso minn A New Better Life, hawnhekk għal min ma jafniex nispeċjalizzaw fuq fat loss, toning, illi ntejbu s-saħħa, illi aħna meta nikbru fl-età nibqgħu indipendenti, ma niġu kemm jista' jkun bżonn ħadd fiżikament tajjeb, u jekk nistgħu ngħinu b'xi mod, kellimna jew fuq 99003909 jew bagħtilna Facebook message fuq il-page tagħna A New Better Life, jew tistgħu anke ssibu lili personali Matteus Grasso u jekk nista' ngħidkom b'xi mod biex tibdew tagħmlu bidliet żgħar. Fosthom bin-nofsija exercise sessions illi nagħmlu, kmandawni u ngħidkom kif nista' jekk dejjem nista' għax jiddependi ħafna wkoll minn intom x'tixtiequ x'għandkom bżonn, x'tistgħu tagħmlu x'ma tistgħux. Il-ġurnata tajba.